Il-film ta' Angelina Jolie u Brad Pitt li mistenni jibda jinġibed Għawdex fi żmien li ġej se jkun jismu by the sea. Dan skont rapporti f'diversi siti internazzjonali li segwu x-xena artistika u tad-divertiment. Miktub minn Jolie nifisha, il-film se jkun drama intima. Dan se jkun l-ewwel film ta' Jolie u Pitt f'ħafna snin. Dan wara l-film li ħadu sem fih it-tnejn li huma fl-2005. Dan il-film kien Mr. and Mrs. Smith. Issa sar magħruf ukoll li l-kumpanija Universal Pictures akkwistat id-drittijiet globali tal-film li ħafna minnu se jinġibed f'imġar ix-Xini, f'Għawdex. Jolie kellha klim ta' tifħir għal Universal Pictures, hekk kif tenniet li l-passjoni u l-appoġġ li joffru lil min ikun qiegħed joħloq produzzjoni huwa speċjali. Donald Engli, chairman ta' Universal Pictures, qalet li Jolie u Pitt huma tnejn mill-aqwa talenti ta' Hollywood u għalhekk huwa ta' onur għal Universal Pictures li tikkollabora magħhom fil-proġett li jmiss. Proġett deskritt mill-Engli bħala wieħed qawwi.